F'Ġunju li ġej pajjiżna se jospita summit dwar l-enerġija fil-Mediterran. Sa dan it-tant pajjiżna qed iħares lejn pajjiżi terzi għall-enerġija. Dan kollu frott id-diskussjonijiet waqt summit tal-Kunsill Ewropew hawnhekk fi Brussell. Għal dan is-summit se jkun hawn rappreżentanti ta' pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma' wkoll pajjiżi mill-Afrika ta' fuq u t-Turkija. Fit-tmiem il-Kunsill Ewropew il-Prim Ministru Joseph Muscat sar li s-summit se jsir f'Malta fuq talba tal-Unjoni Ewropea. Qal li din hija għażla li tikkumplimenta l-ħidma tal-Gvern Malti biex pajjiżna jsir ħabb tal-enerġija fis-snin illi ġejjin. Għażla li tikkumplimenta wkoll il-ftehim ma' Shanghai Electric Power biex pajjiżna jsir ċentru li jipprovdi servizzi relatati mal-qasam ta' l-enerġija. Il-politika dwar l-enerġija tagħna hija politika li l-Unjoni Ewropea qiegħda tikkondividi għax mhux qegħdin inħarsu biss li nkunu maqudin mal-Ewropa li hija xi ħaġa tajba, imma li nkunu s-saħħab tal-enerġija li ngħinu biex l-Ewropa tissorsja l-enerġija mill-Mediterran u nkunu aħna stess pajjiż li fil-waqt li konna nixtru kollox qabel, issa jridu nibdew nbiegħu l-enerġija, nbiegħu s-servizzi u dan nagħmluh permezz ta' din il-politika tagħna. Il-Prim Ministru sqar li qed jiġi studjat mezz kif pajjiżna jkollu interconnector tad-dawl u pipeline tal-gass ma' pajjiżi bħal dawk tal-Afrika ta' fuq. Barra minn hekk mixja l-ħidma biex tinġib l-enerġija mill-Azerbajġan lejn l-Italja u possibilment lejn Malta. Sa-tielet kwart ta' din is-sena mistenni jkun lest l-ewwel studju dwar il-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Wara jkun imiss li pajjiżna jaħdem favur il-kisba ta' fondi Ewropej għal dan il-proġett. Ta' min jinnota li d-diskors kollu dwar l-enerġija iffoka fuq il-gass LNG. Intant fuq tema differenti, il-Prim Ministru sqar li b'impenn bejn Malta u l-Italja l-immigrazzjoni se tkun fuq l-aġenda waqt is-summit bejn pajjiżi Ewropej u dawk Afrikani f'April illi ġej. Dawn kienu fost l-aktar żviluppi importanti b'mod partikolari għal pajjiżna li seħew fis-summit tal-Kunsill Ewropew li jintemm propju illum. Giannis Bartolo għal One News minn Brussell.